L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA se tagħmel investiment qawwi fl-infrastruttura tagħha, fost dawn anke mużew tal-futbol. Ħabbar dan il-President tal-Assoċjazzjoni Norman Darmanin De Maio waqt ċerimonja li fija il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura it-Trophies Lounge. Dan l-ispazju fit-tieni solar tal-Millennium Stand ser iservi sabiex dak li jkun isegwi l-lob tal-futbol fil-waqt li jkun jista' jirrilassa f'ambjent ta' familja, eżattament bħalma jsir fi klabb oħra Ewropej, kif jispjega d-diżinjatur tal-proġett Martin Camilleri. Parti minn hekk amalgamajna dal-kunċett ma' disinji u ambjenti oħra fil-Millennium Stand biex kollox jgħat ma' xulxin. Allora għamilna merchandising store fejn wieħed jista' jiġi jixtri flokkijiet u attrajenza tal-nazzjonal. Il-President tal-MFA Darmanin De Maio spjega li dan il-proġett kien il-bidu ta' proġett akbar li ser jara l-Millennium Stand li mbena 17 sen ilu jiġi rinnovat. Ħloqna coffee shop u restaurant sabiħ ħafna f'ambjent verament sabiħ kif qed tara hawnhekk għandek backdrop unique qiegħed taħt l-imdina u jiġifier barra li ħloqna dak il-kunċett ta' li kuljum inti tista' tiġi ta' għali kuljum titla' level 2. Tieħu kafe, tieħu snack u tgawdi biex ngħidlek dan il-post sabiħ li huwa ta' għali. Iżda l-proġett ser jiġi estis ukoll lil mill-Millennium Stand dan sabiex ikun hemm qabża fil-kwalità għal waħda li tilħaq il-livell Ewropew. U l-area kollha l-footprint kollha tal-MFA li tinkludi training pitches, in-naħa l-oħra, s-centenary u l-car park. Bdejna bil-Millennium Stand, qegħdin niżviluppaw il-Millennium Stand u nikkonvertu kull spazju li huwa vojt fi proġetti li jistgħu jirrendu in the longer term jistgħu jirrendu income għall-MFA. Darmanin De Maio ringrazzja lill gvern fil-waqt li rrikonoxxa l-ħidma tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-interess tiegħu f'din l-assoċjazzjoni. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru ffaħħar l-istrateġija li mbarkat fuq għall-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol. Dan fil-waqt li fakkar kif din is-sena ġiet emendata b'mod unanimu l-liġi taċ-ċittadinanza tal-mertu u qal li l-importanti issuwa li titħaddem din il-liġi sabiex permezz tagħha l-MFA tista' tiġbed talent internazzjonali lejn it-tim nazzjonali Malti.